Nsellmilkom, dil-laqnija bl-Ingliż jisimha What a Friend We Have in Jesus. Bil-Malti maqluba x'ħabbib aħna għandna fi Kristu. X'ħabbib aħna għandna fi Kristu li bidnuna ġa magħfur. Privileġġju dan għalina li għat-tron kisbilna dħul. Sikwit kemm tritna paċi, xu ġibla bżonn kien. Għaliex ma nġorrux quddiemu l-għalina u il-wis. Għandix tentazzjoni provi, hemm xi kwiet jew ansjetà. Għad ma aħna skoraġġiti, għand missirna l-libertà. Minu iżjed bidil minnu, jaf kull wieħed li x'għaddej. Ġesu jabbid juffijietna li sen talba lil-mulej. Inti x'mobbija u bla ħeġġa, ħafna ħsieb imxekkel sew. Salvatur prezzjuż refuġju li sen talba lil-mulej. Jekk maqdruk il-bibu teru, murat il-missirja hi. F'dira faraġ protezzjoni, mistrieħ mixtieq jagħti.